tal-Gazin 12 May fisser għawmien mill-ġdid tal-Festa Esterna ta' San Filip. Dan il-Gazin twaqqaf fit-22 Ottubru tal-1961 mill-fundatur il-Mikpi Filippo Grek bil-barka tal-ora awtoritajiet ekklesjastiċi u ċivili, kif ukoll bl-appoġġ tal-poplu Żebbuġi. Filippo Grek kien ukoll benefattur kbir tal-Knisja ta' San Filip, tantu hekk illi fil-pittura ta' fuq in-niċċa ta' San Filip insibu l-pittura li fiha wkoll jinsab Filippo Grek. L-ewwel surmas ta' din il-banda kien il-Mibki Amanti għat-Tard, fejn fost bosta marċi li kompona għal din il-banda hemm fosthom 12 ta' Mejju 1962 li hu aktar magħruf bħala Reġa' wasal il-jum. F'Ottubru tas-sena li għaddiet, il-familja tas-surmas ta' Amanti għat-Tard oġobha tirregala lis-soċjetà id-drittijiet kollha fuq dan l-innu f'serata li ġiet imtella fis-soċjetà sabiex tfakkar il-25 sena mill-mewt tiegħu. L-ewwel President kien is-Sur Joe Attard li ħadem flimkien mal-ewwel Kumitat ferm ħabrieki li mix-xejn weldu Gazin li fi ftit żmien sar magħruf kemm bħal Żebbuġ kif ukoll ma' Malta kollha. Dejjem bitħabbrik tal-ewwel kumitat twaffqet il-banda 12 May li kienet sorpriża kbira għal poplu Żebbuġi. L-ewwel surmas kien il-Mibki surmas ta' Amanti għat-Tard li fi żmien qasir waqqaf banda li saret lejra ta' kulħadd. Banda bad kbir ta' bandisti Żebbuġin, kif ukoll bad kbir ta' servizzi f'Żebbuġ u anke madwar Malta u Għawdex. Illum f'dan il-jiem ta' festa għandna nħossu dmir li nirringrazzjaw lill-ewlenin li ħadmu għal banda 12 May. Ġraja storika mhux abiti tad-deb fl-istorja ta' din il-banda hija żjara storika f'Aġġira fl-1996. Din il-banda flimkien ma' 120 ruħ kienet l-ewwel banda Żebbuġija li żaret dan il-post ferm għażiż għalina. Ġraja oħra storika hija restawr mill-ġdid tal-planċir tal-banda. Planċir antik ferm artistiku li qatt ma jista' jsir bħalu, ma jintesew qatt ukoll il-festi kbar li saru kemm fl-għeluq l-10 snin u l-25 sena tas-soċjetà. F'dawn l-anniversarji il-banda daqqet mużika kbira u diffiċli. Matul is-snin il-banda ġiet immexxija minn surmastrijiet ta' ħila li dejjem żammew floli isem din il-banda. Għal dawn l-aħħar 10 snin il-banda hija mmexxija mis-surmast Herman Farrugia Franz li huwa iben din l-istess banda. F'dawn l-aħħar snin il-banda tagħna spikkat fi programmi kbar f'bosta teatri u postijiet prominenti ġewwa pajjiżna. Insemmu fost l-oħrajn is-Cinema 16 fl-Eden Century Complex, kif ukoll f'Dar il-Mediterran. Barra dawn il-kunċerti kbar, il-banda dejjem baqgħet tagħti importanza u żżid is-sem tagħha f'Żebbuġ kif ukoll fit-tagħlim tal-mużika. L-amministrazzjoni tal-banda fil-preżent hija fdata f'idejn il-Kummissjoni Banda mmexxija mis-Sur Joe Catcuti. Bħala assistent surmast għandna lil William De Battista li minn barra li jidderieġi l-banda fl-assenza tas-surmast jieħu ħsieb ukoll il-format tal-istess banda. William De Battista jgħallem ukoll il-mużika fl-istess soċjetà flimkien ma' Jesmond Azzopardi. Din is-sena nifirħu lil Rosaria Bouvet li ngħatat it-titlu ta' bandista ideali. Nifirħu wkoll lil Philip Aġus li nhar il-ġimgħa li ġej ser idoq solo mal-banda tagħna. Philip ser idoq il-polka The Nightingale nawgurawlu li jikseb suċċess. Nistidnukom biex nhar il-ġimgħa tiġu hawn quddiem il-Gazin għażiż tagħna sabiex nassistu għal programm mużikali kbir.
Grazzi mill-qalb lill bandisti kollha tal-banda tagħna għall-ħidma tagħhom b'risq din il-banda. Nistidnukom ukoll għal marċi l-kbir ta' filgħodu li jintemm hawn quddiem dan il-gażin fis-satej ta' Orlof Senar fost briju kbir mill-poplu Sebbuġi li huwa ferm kburi b'din il-banda.